of a white Christmas. Kif tinħass l-ewwel fewġa ta' arja friska fix-xhur ta' Diċembru, bosta Maltin li għandhom għall-qalbhom dan l-istaġun jittamaw li għall-ewwel darba fil-jum tal-miliet jistempħu b'Malta miksija bil-borra. Din it-tama reġgħet feġġet din is-sena hekk kif bosta bliet Ewropej diġà nksew b'ammont kbir ta' borra. Dan b'differenza minn snin oħra fejn bliet bħal Londra ma kinux jaraw dan l-ammont kbir f'dawn iż-żminijiet. One News tkellem mal-bassar tat-temp mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta Xavier Zerafa li spjega aktar x'inhu l-kaġun ta' din iż-żieda fil-kesħa madwar l-Ewropa. Il-temp jiżviluppa mingħajr masis jgħidulhom. Normalment nidentifikaw li hawn 6 masis. Issa fix-xitwa fin-Northern Hemisphere normalment meta jkun hemm ermas dik li jgħidu l-Arctic ermas bdejna tagħti snow fuq l-Ewropa u li ġara darba anke fuq l-Ingilterra marret dil-ermas mill-Arctic Circle ġifieri żviluppat u tat ħafna snow. Pajjiżna ġieli niżlet borra fil-passat. B'kollox huwa magħruf li kienu 7 darbiet li f'Malta niżlet il-borra. Bl-aħħar darba tkun lejlet l-ewwel tas-sena ta' sentejn ilu, fejn għalkemm ma kinitx irrekordjata uffiċjalment, bosta esperjenzaw ħinijiet ta' borra f'bosta lokalitajiet f'pajjiżna. Is-Sur Zerafa spjega għaliex hija rari ħafna li f'pajjiżna naraw il-borra. Dik l-ermas li taffettwana li ġib ħafna kesqa jgħidula Polar Continental Ermas u di tiġi minn fuq ir-Russja. Però sa ma tasal fuq Malta tiġi modifikata. Aħna billi aħna gżira speċjalment u l-baħar ta' madwarna jkun għadu sħun, dik il-kasqa li jkun hemm fuq ir-Russja u barra li hemm mill-latitude aħna tagħna dejjem nażlin l-isfel, it-temperatura ma tibqax daqshekk kiesħa. Iżda l-Gżejjer Maltin jistgħu jesperjenzaw dan il-fenomenu lejn l-aħħar tas-sena? Borra jista' jkun hemm każ li tiġi imma diffiċli ħafna. Ir-raġuni li aħna t-temperatura rari titbaxxa jisu 2 degrees biex ikun hemm snow, it-temperatura titbaxxa xi 2 degrees. Dan fil-waqt li f'pajjiżna minħabba li t-temperatura ma tantx titbaxxa, Zerafa saħaq li l-borra tinħall kif tmiss mal-art.